Ir-racket fis-sistema tal-benefiċċji soċjali ġiet deskritta mill-President Emeritu Mary Louise Colero Preca bħala daqqa sistema kollha li toffri appoġġ u solidarjetà ma' dawk l-aktar fil-bżonn. L-eks Ministru tal-Politika Soċjali stqarret dan f'kummenti ma' Times of Malta fejn insistiet li l-Gvern għandu janalizza sew dak li kien għaddej fl-aħħar snin, tanti li talbet review sħiħa ta' kif jingħataw dawn il-benefiċċji. Ironikament kien wara li t-Times ippubblika din l-istorja li l-Gvern ħareġ jgħid li se jagħmel review independenti. Iżda Colero Preca marret oltre minn hekk hija appellat biex tittieħed azzjoni immedjata fid-dawl ta' dan is-serq ta' miljuni ta' euro u qalet li huwa kruċjali li ssir ġustizzja sabiex terġa' titnissel fiduċja fis-sistema tal-benefiċċji soċjali. Il-President Emeritu rrimarkat ukoll għal fatt li jista' dawk li huma każi ġenwini wkoll se jispiċċaw iħossu riperkussjonijiet ta' dan l-iskandlu għaliex mal-ħażin jispiċċa jeħel kulħadd. Dan l-iskandlu spiċċa poġġa mill-ġdid pressjoni fuq il-Gvern ta' Roberta Bela bil-Prim Ministru jistqarr li ma xtaqx jikkummenta dwar nies qrib tiegħu li possibilment huma involuti f'dan is-serq. Mhux ħanikkummenta dwar involviment jew nuqqas ta' involviment ta' individwi għaliex hemm investigazzjonijiet li huma għaddejjin u hemm proċeduri li huma għaddejjin ukoll. Dan l-iskandlu ġab ukoll reazzjonijiet ibsin anke mill-unions fosthom il-UHM u l-Assoċjazzjoni Medika Maltija. Din kienet skema. U allura l-iskema għandha il-moħħ warajha. Bil-fors li kien hemm organizzazzjoni sħiħa u bil-fors se tkun organizzazzjoni kriminali. Id-dettalji żvelati fl-aħħar jiem jikkonfermaw kif il-flus li nsterqu f'din iskema korrotta u kriminali nsterqu mit-taxxi tal-poplu kollu u minħalq in-nies li verament għandhom bżonn. Dan fil-waqt li l-ebda politiku tal-Gvern preżenti għadu ma refa' xi forma ta' responsabilità għal dan ir-racket.